Pero l-marijuana, jina niftakar żminijiet ħbib tiegħi li kienu jwafqu roadblocks, literalment dak żminijiet il-pulizija kienu aggressivi. Il-pulizija jagħmellek search ma jsiblek xejn, iġielek tbuslu l-boots. U bat tinżel tbuslu l-boots u jtik xut u jgħet tad-doluri. So aħna konna nibżgħu ħafna mill-pulizija. So min kien jiffrekwenta il-marijuana li aħna konna konxi li maħna qed nagħmlu xi ħażin għax hija xi ħaġa naturali. Konna dejjem bil-biża' meta tixtri, bil-biża' meta tpejjeb. So trabbejna ħafna f'dak l-ambjent. Però peress li konna nħossu li xi ħaġa li hija parti li ttina ċertu kuntentezza, ċertu mingħajr ma tkun dipendenti fuqha. Aħna ġeneralment nagħmlu l-ġurnata tax-xogħol tagħna, niltaqgħu flaxija, tejpu sigaret u nieħdu daħqa u nieħdu naqra pjaċir bejnietna, as simple as that. Li beda jiġri ma mbagħad li notajt ħafna li by time il-pulizija jissukkaw fuq il-marijuana. Jiena thank God minħabba l-mużika ma morx fuq drogi oħrajn. Jiena kont nagħmilha ma' klikka ta' nies. Illi jien matul il-ġimgħa dejjem mur rehearsals. Dejjem jiena nimdu kelli 16 sena dejjem rehearsals, dejjem hekk naf dejjem rehearsals. Jiġi l-weekend impejpu ġi sigaretti u nieħdu pjaċir. Sħabi li matul il-ġimgħa ma kienx ikollhom xi jagħmlu. Kienu jiġġergħu fit-toroq u jmorru l-barijiet u x'naf jiena. So kienu jpejpu matul il-ġimgħa, jiġi l-weekend u mbagħad ikunu jridu xi ħaġa ekstra. Sfortunatament 90% minnhom kollha spiċċaw ħażin. Illum il-ġurnata thank God kollha ħarġu minnha, hemm wieħed minnhom partikolari anke qiegħed imlaħħaq mas-setqa llum il-ġurnata għandi rispett kbir lejh. Però jiena dejjem evitatni, dejjem bqajt fuq il-marijuana, għax kont inħoss li hija xi ħaġa naturali u li m'għandekx dik il-chemicals, eċetera, eċetera. Però mbagħad li beda jiġri u notajta ħafna fiż-żgħażagħ, ta' meta bdejt nikber nara jiena, ta' meta tkun żagħżugħ kulħadd toħob jesperimenta. Min jindaħam bil-imbit, min jindaħam bl-alkohol, min jindaħam bid-drogi, kulħadd jieħu pjaċir jistimula naqra ruħu. Peress li l-marijuana kienet kbira bħala ammont biex tixtrih. Biex tpejjeb titmur x'imkien f'xi kantoniera għax kien xoqmok xi ħadd ma jmurx jirrapportak lill-pulizija. Iż-żgħażagħ jridu jitgħu ħaj u bdaħlet l-ecstasy. Allora daw bdew jaqbżu il-marijuana. Għax il-marijuana tittobrom il-joint, titmur tejpu x'imkien, ir-riħa tibqa' fuqek, jekk ħażhom marijuana fuqek kbira, jekk tixtri pirmla, nofs pirmla. ċuċata, ħadd jieħdok fjax tajjeb, easy biex taħbiha u f'kemm jgħidlek jaqala xi ħaġa bum u ġewwa. Allura beda jiġri ħafna miż-żgħażagħ li bdejt nagħmilha magħhom jiena, bdew jaqbżu transition tal-marijuana u bdew imorru għal ecstasy. Mbagħad ecstasy coke li dak iż-żmien il-coke kienet naqra expensive. Ma kienx daqshekk. U kien hemm dawk li sfortunatament kienu jaqgħu fil-heroin li kienet tkun id-disgrazzja. L-ikbar traġedja. So jiena minn dejjem issa għalfejn żammejt bil-marijuana l-ewwel nett dejjem ħassejt li kienet xi ħaġa li kienet biżżejjed għalija. Sperimentajt b'affarijiet oħrajn, ġieli sperimentajt b'affarijiet oħrajn, però bejn l-updrinking. Għax jiena kull meta kont nagħmel xi ħaġa naqra il-barra milli suppost, u minn missieri dejjem kienu jitilgħu ġol ħsibijiet tiegħi, qatt marret ninkwethom jista' jkun. So kull meta kont f'sitwazzjoni ta' antipatki, dejjem jitla l-vision ta' missieri u ngħid this is not my place. U bejn għax fimt li dawk Kemm dom t-esperjenza dik, skużani, kemm dom t-esperjenza di li tkun f'sitwazzjoni fejn tajt jien mhux postijaw għax qed taħseb fuq Meta ġiet l-ecstasy kien żmien partikolari. Kien żmien interessanti. Jiena għaddejt mill-ġerni tal-ecstasy. Il-bidu tagħha fih xi ħaġa wow. Il-feeling, l-espressjoni, eċetera, il-vibration, bla. Però mbagħad tasal f'ċertu punt li tibda tirrealizza li this is dangerous. U li it's more chemical than natural. So kienu jkunu dak iż-żminijiet li anke tkun f'ċertu postijiet li jkunu antipatki. Jiena ġieli kont f'postijiet fejn situazzjoni ma kienx tkun tajba u kont niddeċidi li nitlaq, għafolli hemm sħabi u qegħdin jieħdu baż, eċetera, ma kont nħoss li this is not my place to be. So dejjem bqajt u llum kuntent
Ovvjament kulħadd jagħmel deċiżjoni tiegħu ma jfissirx li għax jiena għandi dik il-kultura ħadd ieħor għandu jagħmel bħali. Jiena naf nies li l-marwana ma tagħmlilhomx tajjeb, li tqabbadhom ħafna ħsibijiet, li tqabbadhom ansjetà. Jiġifieri definitely I don't suggest li bniedem jieħu l-marwana jekk. Però jiena fis-sitwazzjoni tiegħi dejjem użajta b'mod dixxiplinat u llum kuntent bil-affarijiet li għaw żviluppi għax fl-antik ġieli kien ikun l-imbarazz ta' vera. Bħala kwalità biex tajjeb. Bħala kwalità. Partikolarment naħseb meta kien hawn il-blokka naħseb. Għamilna sentej 3 snin fi żmien il-PN, it was crazy. Aħna kollha mdorrijin dejjem bil-marwana bil-grass, kollha mdorrijin. Dik, min kien jiġi xi ħadd bil-blokka, kollha kważi nkeċċuh lem. Għax ir-riħa kienet tkun partikolari u l-feeling kienet tkun partikolari. L-oppju qisu. Eżekku. Però f'daqqa waħda sparixxiet blokka biss. Għal-bidu kien ikun hemm affarijiet interessanti imma by time, wow, minn esperjenza dak iż-żmien I'm sure li jifhem. Għamilna daqqa ta' sentejn, sew. It was a pity. Għax pejjeb u flok timxi ġiex passi l-qudiem tmur 5 passi lura bħala feeling, eċetera, eċetera. Għax l-iskop tagħha x'inhu marwana biex inti tgħid għamilt li għandek ta' ma ħadd irrelaxja u just you let go, dak huwa l-iskop. Imma jekk. Tista' tiddiskrivi naqra iktar kif timpatta lilek il-marijuana? Mela jiena ġibni ovvjament tgħinni fl-istress li minkejn nipprova nżomm il-ħajja sempliċi, ovvjament l-istress hemm qiegħed commitments, deadlines, eċetera, eċetera, bla bla bla. So tagħmilni iktar kalm. U tagħmilni iktar nosserva. Jiena ħobb nosserva ħafna speċjalment fejn tidħol natura. Ma nħoss li xi kultant meta mpejjeb iktar jekk ħadd nara siġra nidħol ġo fiha kważi bil-connection li jkolli. Iktar ġast milli nara minn barra. Iktar nidħol fil-fil tagħha. Tibda tifhem iktar forsi l-essenza tagħha x'inhu? Iktar ninnota d-definition. U jiena ħobb ninnota d-definitions ngħidlek il-verità. U apparti mill-ispirazzjoni tiegħi anke nikteb il-music, hija l-nota. Sort of. U nħoss li l-marwana in the right atmosphere u in the right environment it enhance dil-business. Però dejjem għamilta b'disciplina, qatt ma tkessaħna, qatt ma whatever, eċetera. U l-interazzjoni tiegħek ma' bnedmin oħrajn meta tkun pejjebt kif tkun? L-imtib ta' stoner inti? Tkun bħal dejjem, għax jiena kadli u jiena. Kadli? Kadli, bniedem ħobb nagħdu. Piti li bil-Covid kelli ċaqalqu ċertu affarijiet, ma jiena mdorri bniedem naraħ imbor inti nara ħagġatur na vibration sabi, I love it. Human connection. Għafem bil-marwana flok ek naqra iktar forsi. Imma tibqa l-istess. Maybe namela iktar. Imma it's always in a happy, fun environment. Mela, tlaqna?